Kunċertini Labex huma sensiela ta' interpretazzjonijiet mużikali li bdew jittellaw mill-laqda mużikali Santa Maria d'Ingli biex tkompli teduka permezz tal-mużika. Għal dan il-għan qed jintuża sfond mill-isbaħ fuq l-irdum ta' Dingli fejn il-mużika b'xi mod takkumpanja nżul ix-xemx li diġà hu esperjenza spettakolari fih innifsu. Dawn l-esebizzjonijiet qed jaraw is-sem tal-allievi tal-Iskola tal-Mużika Giuseppe Spiteri fih dan l-istess għaqda u bekk mhux biss se jkun qed jesponu it-talenti tagħhom u jagħtihom opportunità usa fejn jinterpretaw l-istrumenti tagħhom, iżda anke jżewġu l-kultura Maltija ma' dera pittoreska. Tkellimna mal-allim Norbert Mintoff li spjegalna kif kunċerti ta' din ix-xorta jagħtu pjattaforma lill-allievi qabel joħorġu jdoqqu mal-banda. L-iskop ta' dal-proġett huwa biex nagħtu ċans liż-żgħażagħ tagħna allievi li għadhom qed jitgħallmu u li daqt joħorġu mal-banda biex jibdew idoqqu ma' gruppi żgħar fi grupp żgħar kif qegħdin hawnhekk illejla 6 jew 10 strumenti biex jidraw iktar il xulxin u mbagħad jidħlu mal-banda. Tkellimna mas-segretarju tal-Laqda Mużikali Santa Maria, Owen Zammit, li spjega lan wara din l-attività. Fil-qalb tagħha fiċ-ċentru għandha t-tagħlim tal-mużika u għalhekk dan il-proġett anke bil-għajnuna tal-Aġenzija Żgħażagħ u bil-kollaborazzjoni tal-Laqda Nazzjonali Gażini tal-Banda qed ikompli jiftaħ dejjem il-bibien tagħna l-iktar żgħażagħ adolescenti biex jiġu jingħaqdu magħna u fl-aħħar mill-aħħar jaqsmu l-edukazzjoni tal-mużika. L-aħħar kunċert se jittella l-ġimgħa 27 ta' Settembru fis-6:30 ta' filgħaxija.